Tlet xur wara li l-gvern xoluq linja tal-ajru ġdida u ta' 58 miljon euro li din il-kumpanija biex t-ixtri slots li qabel kienu jintużaw mill-er Malta, issa l-kumpanija blisem Malta Air għaddit fidejn il-privat. Danek kif il-gvern fl-imkima uffiċjali tal Ryanair xabru li Malta Air għaddit ant il-kumpanija Irlandiza bla ma ta' ebda dettali kemġi jiswa dan id-dil li kien koordinat mill-Ministru Konrad Mizzi dan ifisser li l-ermol ta' tnaqsu la' numru ta' slots u indirettament na' in tajnuna ta' l -stad. slots li jissa minn flok spiċaw fi dejn Ryanair. Din il-mossa bi flus il-poplu issa ktar minn qabel et tider bħala mossa biex il-linja nazjonali tal-ajru tider li etto opera bi profit. Waqt il-konferenza ta' aħbarijiet kienu diversi il-ġurnalisti li notawd li din il-mossa jissegwi oħrajn li seħħew fl ħarġun fostom li jermolta title fi slots taħħa kif koll l-flights taħħa b'daw jimbija u koll fuq is sit tar Ryanair. Tantu l uffiċjali prezenti għal aktar minn darba indirizzaw tħassib l-ermol ta' ftit ftit għed titla fl-importanza taħħa u li tista' tisfaxxa fix-xejn. Tajmu wkoll dubi dwar jekk il-ħaddiema tal-ermol ta' jafux dwar dak li qed iseħħ. Trasferiment ta' Malta Air l-Ryanair hija mossa oħra tal-Ministru Konrad Mizzi li kien involut ukoll f'diversi proġetti oħra suspettużi bħal proġett tal-power station tal-gass u l-beħ tal-Isptarijiet ta' Malta lil privat